Il-kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista għandhom ikunu ta' servizz għal residenti tal-lokalitajiet li jirrappreżentaw. Qalu Clyde Pooley waqt l-ewwel minn serje tal-laqat li qed ikollu mal-kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li jekk verament nemmnu li l-kunsill lokali huma awtorità lokali mhux biss se nagħtuhom it-titlu iżda nipprattikaw dan il-kunċett. Huwa refera għal diversi każijiet fejn il-gvern preżenti naqas bil-goff fil-konfront tal-kunsill lokali u dan jikkuntrasta bil-kbir mal-istampa li jipprova jagħti l-istess gvern. Fost dawn huwa saħaq fuq l-isfreġġi ambjentali li qed isiru fl-ibliet u fl-irħula tagħna fisem il-progress. Fl-istess laqgħa s-sindki, il-viċi sindki u l-kunsilliera preżenti kellhom iċ-ċans biex jesprimu ruhom bl-aktar mod liberu dwar id-diffikultajiet li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-kunsilli lokali, dan speċjalment fl-intħil tal-gvern, xogħlijiet li jsiru fil-lokalità mingħajr ebda konsultazzjoni, teħid ta' responsabiltajiet minn idejn il-kunsill lokali bħal fost l-oħrajn il-gwardjani lokali jittoroq u kif ukoll id-diffikultajiet finanzjarji. Dawn elenkaw kif uħut mill-kunsilli lokali spiċċaw li lanqas jistgħu jaqdu d-doveri tagħhom għaliex mhux jingħataw flus biżejjed fil-waqt li l-ispejjeż jibqgħu jikbru minn sena għall-oħra. Waqt il-laqa kien hemm preżenti wkoll Charles Bonello, il-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista.